Iż-żgħażagħ huma fost l-ewlenin li se jgawdu bil-budget imressaq għas-sena d-dieħla. Skem li daħħal il-gvern tul l-aħħar snin se jerġgħu jiġu estiżi u jitwessu aktar. Mill-jum ta' tlieta, dawk li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom se jkunu eżenti mit-taxxa tal-boll fuq l-ewwel 200,000 euro, minflok fuq l-ewwel 175,000 euro. Se jkun hemm ukoll tnaqqis fit-taxxa tal-boll għal dawk li jixtru t-tieni proprjetà tagħhom vakanti f'żoni ta' konservazzjoni urbana jew f'għawdex. Barra minn hekk, daw il-miżuri daħħal il-Gvern fil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika u li jikkonċernaw it-tnaqqis tat-taxxa tal-boll fuq xiri ta' proprjetà se jibqgħu għal dawk il-konvenji sa tmiem Marzu li ġej. Fil-budget, il-Gvern se jestendi wkoll l-ammont li huwa eżentat mit-taxxa meta proprjetà tingħata b'donazzjoni mill-ġenituri għall-ulied fejn il-proprjetà li tingħata tintuża biex l-ulied jgħixu fiha. L-ammont se jitla' minn 200,000 euro għal 250,000 euro. L-edukazzjoni hija qasam ieħor li fil-budget se jkun qed jingħata l-importanza. Fil-budget 2021 jissemmaw ix-xogħlijiet fuq il-bini ta' żewġ skejjel ġodda, dik tal-iskola primarja tar-Rabat Għawdex u tal-Imsida u se tissokta ħidma ta' estensjoni u modernizzar fl-iskola sekondarja ta' Santa Luċija u l-iskola primarja ta' San Ġorġ bħal-Qormi. L-istudenti kollha li jkomplu jistudjaw wara li jtemmu edukazzjoni sekondarja tagħhom se nagħtaw aċċess għall-internet b'xejn għal sena. L-edukazzjoni se tkun tassew inklusiva anke permezz ta' investiment ta' taqsimiet immirati għall-awtiżmu fl-iskejjel sekondarji medji. B'hekk se jkun hemm klassi mamra b'attrezzaturi apposta li jindirizzaw ħtiġijiet ta' studenti bl-awtiżmu. Biex jonqos l-istress minn fuq l-istudenti, speċjalment waqt l-eżamijiet, se jsir proġett pilota fejn studenti se jagħmlu l-eżamijiet tas-sekk fl-istess skola li preżentament jattendu. Se jkun qed jinbena wkoll kumpless sportiv ġdid fl-Università ta' Malta li se jinkludi fih trakka daqs Olimpiku u binja ġdida li se tilqa' fiha l-Istitut għall-Edukazzjoni Fiżika. Fl-istess kumpless se jkun hemm ukoll ground tal-futbol u indoor track għall-atleti. Se jittiebu wkoll il-faċilitajiet fl-Emcast.